What's cooking, good looking? Il-film ta' Angelina Jolie u Brad Pitt, By the Sea, se jintwera l-ewwel darba fis-swali taċ-ċinema bris il-Fondazzjoni Marigold. L-aspettattiva għal dan il-film li nġibet fil-Gżira Awċija b'nefqa iktar minn 10 miljun euro hija kbira. U dawk li se jiġru biex ikunu minn tal-ewwel biex jarawh nhar is-Sibt 7 ta' Diċembru se jgħinu wkoll għan-Nobli. Għajnuna li tawa l-ewwel KRS, distributuri tal-films f'Malta u l-Universal Pictures. Xi ħaġa li nnotat b'sodisfazzjon iċ-chairperson ta' Marigold Foundation, Michelle Muscat. Aħna bħala Marigold Foundation nixtiequ nirringrazzjaw ħafna lil KRS u lil Universal Pictures li tawna dan il-permess biex nagħmlu l-special screening hawnhekk u issa nappellaw il-pubbliku ġenerali kulħadd jista' jattendi għal dan l-screening speċjali. Michelle Muscat fissret kif permezz ta' din is-serata speċjali Marigold Foundation se tkun tista' tkompli tgħin il-laqdiet li m'għandhomx leħen fis-soċjetà jew li jeħtieġu appoġġ finanzjarju. Charles Patch mill-KRS qal li jinsab kuntent li se jgħinu lil din il-fondazzjoni b'dan il-mod. By the Sea huwa film romantiku b'kitba u direzzjoni tal-istess Angelina Jolie. U minn barra l-bravuri tagħha u ta' Pitt, il-film mistenni juri wkoll ix-xenarju mill-isbaħ tal-Gżira Awċija. Il-biljetti għas-serata speċjali ta' By the Sea jistgħu jinkisbu minn Marigold Foundation jew mill-Embassy Cinemas.